Total ta' 40 organizzazzjoni fosthom 5 organizzazzjonijiet internazzjonali importanti inaqdu flimkien biex jippreżentaw il-proposti tagħhom lill-Gvern dwar ir-riforma fil-liġi dwar il-prostituzzjoni u traffikar tal-persuni. Il-proposti huma l-frott ta' sentejn riċerka mibnija fuq 3 pilastri prinċipali. L-ewwel il-persuni li qed jiġu prostitwiti jiġu dekriminalizzati, li x-xiri ta' servizzi sessuali jiġi ddikjarat qatt kriminali u li jinħolqu servizzi biex min qed jiġi prostitwit ikollu l-għajnuna meħtieġa. 3 proposti marbuta intrinsikament ma' xulxin kif qaltilna tabiba u attivista Anna Borġ. Dawk huma 3 elementi li ma jistgħux niddividuhom, ma nistgħux ngħidu ħammorru piecemeal u nagħmlu l-ewwel waħda mingħajr it-tieni waħda. X'nagħmlu hekk ikun diżastru u niftħu il-suq Malti għal ħafna iktar traffikar u ħafna iktar prostituzzjoni. Minħata l-avukata speċjalizzata fid-drittijiet tal-bniedem Helen Burrows qalet li meta l-prostituzzjoni nifisha tiġi dekriminalizzata, il-problemi ta' traffikar u l-isfruttar tan-nisa ikomplu jikbru. Some quarters suggest that by decriminalizing it we're protecting women, which we are if we're not going to prosecute them for being prostitutes, but unless we also criminalize the buying of sex, you completely open up the industry. And it's not going to go underground by decriminalizing it. It means that the criminal underworld can operate with much more legitimacy than they could before because they're actually regulated and provide they pay their taxes, everything's fine. Rappreżentanti ta' dawn l-qdiet ippreżentaw il-proposti tagħhom ukoll l-oppożizzjoni. Waqt il-preżentazzjoni l-kellima tal-Oppożizzjoni drittijiet indaqs Claudette Buttigieg qalet li Malta għandha xorti li tista' tħares lejn pajjiżi oħra li diġà għażlu triq tagħhom fejn tidħol il-prostituzzjoni, kif ukoll lejn pajjiżi li kienu għamlu l-għażla tagħhom u issa bidluha, bħalma għamlet Spanja li fl-1995 kienet iddikriminalizzat il-prostituzzjoni u issa seddaħħal liġi ġdida li tagħmel ix-xiri ta' servizzi sesswali illegali. Minnaħa tiegħu il-kellim dwar il-benesseri soċjali Claudio Grech irrefera l-eżerċizzju ta' riċerka li jagħmlu dawn l-organizzazzjonijiet u qal li jeħtieġ li nibnu l-politika tagħna fuq l-evidenza. U faħar l-impenċar ta' dawn l-organizzazzjonijiet lejn il-ġid komuni u qal li eżerċizzji bħal dan jistgħu jintużaw bħala blueprint ta' kif jista' jsir impenn akbar għal għan komuni. Claudio Grech temm jgħid li l-Partit Nazzjonalista irid liġi favur dawk l-aktar vulnerabbli.